Bejn it-18 u l-20 ta' Marzu se jittella l-Festival Mużika Mużika li wara 8 snin reġa' nagħta xejra ġdida, waħda li se tiġbed l-għajn taż-żgħażagħ. Għal dan il-festival intażlu 20 kanzunetta u fil-finali dawn se jinżlu għal 12. F'dawn it-tliet serati se jkun hemm kantanti, gruppi u atturi famużi illi se jżewqu l-festival. Fosthom hemm The Travelers u Emma Muscat. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-festival, iċ-chairman ta' Mużika Mużika ġejja stqar illi dawn l-10 finalisti se jingħataw €500 biex ikopru parti mill-ispejjeż tagħhom. Barra minn hekk, dawk li jiġu fl-ewwel 3 postijiet se jingħataw premju monetarju fejn tal-ewwel post se jieħu €10,000. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Annabel Stivala saħqet li l-festival se jkollu kanzunetti għal gosti ta' kulħadd. Konna sorpriżi ħafna bil-ġeneru ta' diski li kien hemm bands, hemm nies ġodda, ġifieri hemm taħlita tajba ħafna u anke bħala id-diski li hemm. It-temi ta' diski differenti, ġifieri hemm taħlita tajba ħafna. Xi ħaġa ġdida li hemm ukoll hemm l-orkestra illi wara ħafna sin ħanaraw orkestra ta' 40 ruħ fuq l-istage u mbagħad għandna wkoll sorpriżi oħra. Jason Mikallef li huwa parti mit-tim tal-produzzjoni tal-festival stqar li permezz tiegħu jixtieq li jkun hemm aktar gruppi ġodda li jieħdu sehem u mhux biss dawk stabbiliti. Dawk kollha interessati se jkunu jistgħu jaraw dan il-festival fuq l-istazzjoni nazzjonali fuq it-televiżjoni. Preżenti għall konferenza kien hemm ukoll il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela kif ukoll il-Ministru għall-Arti José Herrera.